Flaqa li kellu l-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Eġizzjan enfasizza l-darbuħra l-importanza tal-għaqda fil-Libja. Il-laqa bilaterali mal-Ministru Sameh Hassan Shukri saret fi Brussell kif iltaqa l-Kunsill tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin. Il-Ministru Bartolo spjega li Malti a favur il-Libja maquda mmexxija mill-Libjani għal benefiċċju ta' poplu sħiħ u semma wkoll il-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali. Irġajna tkellimna fuq il-bżonn li l-Libja tingħaqad, li l-Libjani jerġgħu jieħdu l-kontroll ta' tmexxija tal-pajjiż f'idejhom u jaħdmu għal ġid komuni tal-Libjani kollha u hemm bżonn issa li wara dawn ix-xhur kollha jibdew jieħdu ħsieb il-Libjani stess biex jaraw kif se jsolvu l-problemi li issa ilhom jitwalu ħafna u l-Libjani qed ibatu ħafna għaliex aktar ma jgħaddi żmien u aktar ma jdumu ma jsolvu l-problemi tagħhom fil-ħajja ta' kuljum, prezzijiet tal-ikel, nuqqas ta' flus fl-idejn, iktar il-problema tista' issir serja. Il-Kunsill tal-Ministri ddiskuta wkoll il-politika ġeografika ta' teknoloġiji ġodda bil-Ministru Bartolo jgħid li hemm bżonn li l-Unjoni Ewropea taħdem għal irwol prominenti f'dan l-aspett. Hawnhekk saħaq ukoll dwar l-importanza li l-Unjoni Ewropea tkun kredibbli u tassigura li l-iżvilupp fit-teknoloġija jiffoka fuq il-bżonnijiet tal-umanità. Fil-fatt, il-Ministru tem jgħid li hemm bżonn jinstab bilanċ bejn id-drittijiet mal-bqija tad-dinja dwar l-għajnuna li għandhom jingħataw kumpaniji fl-Ewropa fl-istess ħin li jipprovdu talent għal benefiċċju tal-Istati membri kollha. B'hekk qal il-Ministru ikun żgurat ukoll li kumpaniji li għadhom qed jibdew ikollhom aċċess tajjeb għas-suq.